L-uniku differenza minn dak li qal l-Awditur Ġenerali dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma minn żmien Gvern Nazzjonalista għall-lum hija li l-kontijiet huma orħos. Dan innutaħ il-Partit Laburista fi stqarrija fejn saħaq li kontra l-ispin tal-Partit Nazzjonalista ir-rapport tal-Awditur Ġenerali pubblikat l-Erbgħa jikkonferma kif is-sistema tal-kontijiet l-istess waħda mħaddma minn dejjem fi kliem ieħor minn żmien Gvern Nazzjonalista. Dan innutatu ma' news ukoll il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali li sab li ġeneralment il-kontijiet tal-ARMS inħadmu b'mod korrett u minn dejjem pro-rata. L-Awditur Ġenerali fil-konklużjonijiet tiegħu huwa ċar ħafna jgħid il-Partit Nazzjonalista. L-Awditur Ġenerali qed jgħid li l-kontijiet kif huma llum huma bbażati fuq sistema li saret fl-2009, jiġifieri ddaħħalha Gvern Nazzjonalista. Aktar minn hekk, aħna nafu li Gvern Nazzjonalista u dan huwa iddikjarat anke fil-Parlament rid li l-kontijiet joħorġu kull xarejn kif qegħdin joħorġu bħalissa. F'nofs kriżi tal-enerġija li laqtet l-Ewropa, il-familji u negozji Maltin u għawċin illum mhux biss qed iħallsu kontijiet orħos minn Gvern Nazzjonalista iżda anke fost l-orħos fl-Ewropa. Fil-fatt, skont il-Eurostat, il-kontijiet tal-enerġija f'Malta huma l-orħos fiż-żona euro u t-tielet l-orħos fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista rrimarka li fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali konferma kif bi proposti maġla u mhux maħsuba kif ilu jagħmel il-Partit ta' Grech jispiċċaw jolew il-kontijiet tal-aktar konsumaturi bil-għaqal. F'dan il-kuntest fil-budget imħabbar għas-sena d-dieħla, il-Gvern qal li ser jagħmel riforma li ser tkun qed tagħmel sens għal kulħadd. Hawnhekk il-Partit Laburista qal li din ser tkun riforma oħra li tindirizza kwistjonijiet li tqajmu b'deċiżjonijiet ta' Gvern Nazzjonalisti kif ġara bil-feed-in tariffs. Dan huwa gvern li għal darba oħra qiegħed jindirizza dak li għamel ħażin Gvern Nazzjonalista. U jekk din is-sistema mhijiex ġusta ma' kulħadd, aħna qegħdin naraw li dik nindirizzawha. Ħabbarniha fil-budget, ħabbarna sistema li ma ġġilniex biex inniedu għaliex kontrarjament għal dak li jrid jagħmel Partit Nazzjonalista kif qal ukoll l-Awditur Ġenerali li bl-annualization jistgħu jolew il-kontijiet u nafu wkoll li jista' jkun hemm nies li jitilfu l-eco reduction, ser nkunu qegħdin indaħlu sistema li tkun ġusta għal kulħadd. Il-Partit Laburista fakkar li l-uniku gvern li seraq lil Maltin u l-Lawċin fil-kontijiet tal-enerġija kien Gvern Nazzjonalista li jabba lil Maltin piżijiet ferm akbar minn dawk ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Ma tħodux tħarsu lura u tgħidu se jerġa' jorħos għax mhux se jerġa' jorħos. Mela rridu nidraw. Il-Partit Laburista fakkar ukoll f'dak li qal il-Kap Nazzjonalista Grech ftit sal-jemilu li jagħmel bħalma għamel il-Gvern ta' Gonzi PN u l-prezz tal-enerġija Ogħla barra minn Malta jola għal Maltin ukoll. Ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd.